Fl-aħħar ġimgħat bdew xogħlijiet fit-triq tal-Fawwara fis-Siġġiewi u nħawi rurali oħrajn ta' dan ir-raħal fondi tal-Unjoni Ewropea. Żorna dawn ix-xogħlijiet mas-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit li spjegat kif bdew xogħlijiet fit-triq il-Fawwara għal proġett li qed isir mill-Korporazzjoni tal-Ilma u l-Unjoni Ewropea u wara li kien ġab fondi wkoll il-Kunsill Lokali għal din it-triq. Fl-aħħar sena, il-Kunsill Lokali kien għaddejb taħdidiet fuq dan il-proġett li se jwassal biex jingħaddu servizzi tal-ilma u jingħataw ġdid lil diversi toroq rurali tas-Siġġiewi, inkluż investiment fl-inħawi ta' Triq Labsi, il-Girgenti, Bur ix-Xewk, tal-Providenza, Triq tax-Xamma u oħrajn. Fl-istess waqt is-Sindku tispjega li bdew xogħlijiet kofinanzjati mill-awtoritajiet tal-infrastruttura u fondi Ewropej fit-triq inżul ix-xemx u fit-triq li tmiss mar-runway ta' San Niklaw u dan biqbil ukoll mal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi dan fil-waqt li qed iridu jibdew xogħlijiet fit-triq Wiċċ Kora ukoll b'fondi ta' l-Unjoni Ewropea. Il-Kunsill Lokali qed jiffinalizza wkoll applikazzjoni għal fondi Ewropej kofinanzjati mal-Kunsill Lokali li ma' xogħlijiet jammontaw għal 600,000 euro u mistennija jsiru din is-sena. Il-Kunsill Lokali hija kontinwament f'kooperazzjoni mal-awtoritajiet kollha biex dawn il-fondi Ewropej u dawn il-proġetti ikunu qegħdin iwasslu biex intejbu kemm jista' jkun it-toroq tal-kampanja tagħna illi minnhom igawdu l-bdiewa kif ukoll diversi residenti li joqogħdu fil-parti rurali tas-Siġġiewi. Dwar il-proġett tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma kien tħabbar li dan huwa proġett li jinkludi t-tugħ ta' trinek u l-installazzjoni ta' pajpijiet biex jiġi estis in-netwerk ta' distribuzzjoni primarja lejn żoni remoti tas-Siġġiewi, Ħażebbuġ u l-Qrendi. Ix-xogħlijiet jinvolvu madwar 15 il-kilometru ta' tugħ ta' trinek u aktar minn 45 kilometru ta' mains tal-ilma ta' xorb. Wara se jingħataw ġdid lil diversi toroq rurali ħafna minnhom jinsabu fis-Siġġiewi.